tinqari wa Salm 7 għadha boħra Salm ta' David nistgħu niġbru l-ħsieb tiegħu f'kelmtejn. Fik nistkenn. Fik nistkenn. Forsi ngħiduha b'mod ta' platitudni, b'mod irħis, però verament qegħdin nistkennu fil-mulej, f'nofs l-awċ u l-hemm tagħna. Da s-salm jitkellem dwarek. Xigajon ta' David. Xigajon eżattament ma nafux x'ni. Probabilment kien xi terminu mużikali nafu li s-salmi kienu kantati, hemm ħafna termini hekk li sela oħra minnhom ma nafux eżattament x'ifissru, però ma importax, mhijiex xi dan. Xigajon ta' David li kanta lil mulej dwar Kux Benjamita. Ħossijt Alla tiegħi fik jien sibt ir-refuġi. Salvani minn dawk kollha li jkaċċjawni u eħlisni. Li ma jċarraċ li ruħi bħal il-jum jqattaħħa fil-waqt li ma jkun hemm ħadd biex jeħlisni. Ħossijt Alla tiegħi jekk jien għamil dan jekk hemm l-inġustizzja f'idejja. Jekk jien premjajt il-ħażen lil ħabibi jew issakkeġġajt il dak li mingħajr raġuni kien l-avversarju tiegħi. Ħalli lil għadu jikkaċċja lil ruħu jaqbada u ħallih jaffeċ lil ħajti mal-art u jqiegħed il-glorja tiegħi fit-trab. U mosit fir-rabja tiegħek. Erfa' lek innifsek kontra l-furja tal-avversarji tiegħi u anqal lek innifsek għalija. Int ħtart ġudizzju u ħalli l-assembleja tan-nies iddawrek u fuqhom irritorna floli. Is-sit jiġġudika lin-nies. Ivvindikani u sit skont il-ħaq tiegħi u l-integrità tiegħi li fija. U nitolbok ħalli d-deni tal-ħżiena jiġi fit-tmiemu. Iżda stabilixxi lill-ġusti. Għax Alla l-ġust jittestja l-qlub u l-imħuħ. It-tarka tiegħi jifalla. Li salva lil dawk retti fil-qalb. Alla huwa mħallef ġust. Alla li għandu korla ġusta mal-ħżiena kuljum. Jekk bniedem ma jindimx Alla se jsinn ix-xapla tiegħu l-ewwel qaws tiegħu u l-istieħ ipprepara wkoll għalih armi mortali. Jagħmel il-vleġeġ tiegħu lasti mikwija. Ara, il-ħażin iħosslu ġieħ tal-ħlas bil-ħażen u jnissa lid-deni u jilet il-falsità. Ħaffer fossa u ħawwaha u waqa' fil-fossa li jagħmel u nnifsu. Id-deni tiegħu qatt jirritorna fuq rasu stess u l-vjolenza tiegħu qatt tinżel fuq qaratu stess. Se nrotħaj lis-sit skont il-ħaq tiegħu u se nkanta tifħil lill-isem tas-sit il-ogħla. Amen. Missi ta' smawit nitolbuk sabiex din il-kelma mqazza tiegħek inti tistabbilixxi ruħna u tallimna triq tal-erf. Aħna nafu mulej li inti ma ħlejtniex orfni jew il-tima imma tieħu ħsiebna u ddeterminajt illi mexxina u twassalna sad-dar eterna tiegħek. U nitolbuk għalhekk mulej biex sakemm indumu hawnhekk aħna narfu niddu bħal kwieka fis-sema. Kun kapaċi nkunu lesti li dejjem neħbew fik, nistkennu fik sabiex bekk aħna nuru bid-der li inti Alla omnipotenti. Alla tat-tieba li ma bħala ma' wliedak kollha. U dan tolbu f'ġibnek Sidna Ġesu Kristu. Amen. Min minna l-aħwa ma jifraħx ferħ li ma jtfissirx li glorja meta niftakru li Ġesu ta' amana u sejħilna u għamilna tiegħu. Aħna issa ninsabu fil-possess ta' Sidna Ġesu Kristu u introduċina f'saltna illi ma tintemx, saltna ta' ġustizzja, ta' sliem, ta' ferħ fl-Ispiritu Santu. Għandna tama illi qabel ma kenniex. Għandna issa wieħed illi huwa gwerrier għalina, illi kapaċi defendina, kapaċi anke iqaddisna għalih nifsu sabiex inkunu nixbħuh. Frattant, l-imħabba ta' Ġesu lejna hija mħabba li tweġġa. Tweġġa il għaliex ma mhijiex superfiċjali. Mhijiex tad-der fuq l-estern biss, hija mħabba li tinżel fil-fond. Meta xi ħaġa tinżel fil-fond se tweġġa.
Allura Pietru wkoll jara fil-esperjenza fil-mixja tagħna ma' Sidna, inevitabilment se nġarbu l-afflizzjoni, se nġarbu l-persekuzzjoni, se nġarbu l-nies jaqgħu lajja jpenġuna koroħ, kull Kristjan naseb kapaċi jgħid li xi ftit jew wisq jgħid id-dinja realtà għalija, naf dwar xiex qed titkellem. U Pietru jgħidilna illi Alla jagħmel hekk, ġifieri dejjaqna b'ħafna tiġrib, b'ħafna provi, sabiex il-prova tal-fidi tagħkom billi aktar prezzjuża mid-deb li jintemm għalkemm huwa pruvat bin-nar tinstab li ħaqqa tifħiru glorja fl-avvent glorjuż ta' Sidna Ġesu Kristu. Ġifieri meta Ġesu jirritorna biex jagħlaq l-istorja dinjija biex jikkonkludi din ir-realtà preżenti, aħna ninstabu fuq in-naħa tiegħu, fuq in-naħa tal-lemin li jarafna. Jarafna illa li ikollna fidi fiduċjali, fidi li tafda fih minkejja kollox. Minkejja kollox. Faċli nafdaw il-Alla meta Alla jibatilna zombor. Meta Alla jibatilna it-tapit l-aħmar, nimxu fuqu komdi, vera kollox għaddej b'mod ideali. Però il-fidi tissaħħaħ u titqawwa u nsiru nħobbu aktar lil Sidna meta nsibu ruħna b'dana mal-ħajt. U hekk allura flok ma nafdaw fina nfusna u flok ma naqgħu għar-riżorsi tad-dinja infittxu nistkennu fil-mulej. Għallek m'għamel ma' David, għallek jagħmel magħna. U David f'dan is-salm għal darb'oħra qiegħed jesprimi din il-konfidenza tiegħu li Alla jgħidlu fik nistkenn. Inti r-refuġju tiegħi. U aħna nsibu refuġju, nsibu ken meta nħossuna medda, meta ħossuna perikolati, meta ħossuna li n-nies qegħdin iduru kontrina, il-Kristjan ifittex illi isib il-faraġġ tiegħu, l-inkoraġġiment tiegħu falla l-imbierek. Hawnhekk għandna allura eżempju ieħor ta' Kristjan li jsofri. Li jsofri mhux għax Alla nesieħ, ma Alla għandu għan speċifiku f'moħħu. Irrid illi kull wieħed minn uliedu, int, jien u kull Kristjan, jagħmilna nixbħu b'mod reali ħafna lill-ibnu Ġesu Kristu. Dan huwa pjan grandjuż tagħna li qed jiġbor familja ta' ħafna wlied Ġesu nnifsu bħala l-kbir fosthom. Sa bħala sfond ta' dan il-salm jidher illi David kien mixli, kien akkużat illi kien tradutur kontra s-sultan Sawl. Tajjebna l-istorja forsi xogħol minnkom tafuha kemm David anke kellu jaħrab minn daru imur jinħeba fl-art ta' Engedi jew fl-art ta' Adullam jew fix-xari fid-deżert prattikament ma' ftit irġiel ħbib tiegħu, prattikament il għaliex Sawl kien qed jikkaċċjah biex jogħtlu. Meta għandek din il-realtà jew tiddispra jew taħrab għand Alla biex eventwalment jivvindikaku. David għaraf illi u Alla għalhekk ħabb il-David. Għax David kien bil-grazzja tal-Alla fih, kien kapaċi jdur li Alla u jsib il-mistrieħ tiegħu fih. Idur li Alla biex jivvindikah. David qatt ma prova ipattija lil Sawl, anke meta ġih iċ-ċans illi joqtlu. Tajjeb, għal darba dartejn tlieta, David ma kienx lest illi jmidd idu fuq l-unzjonat tal-mulej. Kien rispettah il-Sawl, għalkemm Sawl kien jobodu jgħir għalih, xorta waħda David ħalla fidejn Alla biex fil-mument propizju, fl-istaġun li Alla deru l-aħjar, Alla mbagħad jagħmel ħaq fis-sewwa. U din hija proprjament is-sejħa tagħna. M'għandniex ninelbu mill-ħażen imma nelbu il-ħażen bit-tajjeb. Tajjeb? Allura David hawnhekk idur li Alla. Meta konna żgħar niftakar
konna naqtaw biċċa sufra u ndaħlu biċċa labra tkun moddija mill-kalamita, issir kalamita dil-labra, bat nopoġġuha f'tat silma, tajjeb noqogħdu jekk iżomma bidejk, ovvjament ħaddawra fejn, però x'inti tlaqa' mbagħad, peress il-labra tkun kalamita, il-labra tipponta lejn it-tramuntana. Tur lejn-nord. Imħollija waħedha dik il-kalamita tipponta lejn it-tramuntana. U dik għandha tkun il-qalb li aħna xewqana li nikkoltivaw sabiex meta ikun hemm l-arar u meta jonfħu l-irjieħ tajjeb il-qalb tagħna ddur li Alla. Jekk intom qomtu ma' Kristu fiċ-ċirkwex ta' fuq, fejn Kristu qiegħed fuq l-eminja Alla. David kien kapaċi jagħmilha din. Tallem jagħmilha. Ossij Alla tiegħi. Fik jiena nsib ir-refuġju. Salvani minn dawk kollha li kkaċċjawni u ħlisni. Li ma iċċarraġġ lir-ruħi bħal il-juni għattaħħa. Jkaxkarni lem ġifieri fil-waqt li ma jkun hemm ħadd biex jeħlisni. Ġifieri David iħossu propjament helpless. Helpless. Għaliex l-għadu tiegħu huwa potenti, huwa determinat li jeqirdu u allura David isib il-refuġju f'Alla. Aħna wkoll imqari jekk aħna nimxu b'subajna dritt u ta' tiġri ħafna meta nitħaltu ma' nies tad-dinja. Speċjalment fuq il-post tax-xogħol. Hemmhekk qattaw ħafna sigħat u x'vera. Regolari u rridu nagħmluha ma' nies illi nitkellmu sinċira. Kapaċi jkunu ġabbini, kapaċi jkunu sefsiefa kontra tiegħek, jaqlaw l-lajja kontrik, ipenġuk ħażin mal-prinċipal tiegħek. Mhix ċirkostanza sabiħa. Meta jivvintaw l-lajja fuqek, il-weġa tħossa. Il-weġa tħossa, però tista' ddur li Alla. U dawn is-salmi għalhekk inkitbu. Ma kull darba pointers bħal dak il-kumpass qalbek il-feqeda ddur. Meta ssib ruħek f'sitwazzjoni imwera, il-feqed iddur. Alla jifhimna u jgħadirna għaliex u nnifsu. Jgħidilna ċar, jaħdem kollox skont l-għan tar-rieda tiegħu stess. Ġifieri f'ħajjitna m'hemm xejn aċċidentali. M'hemm xejn liqqas liċken dettall illi huwa kumbrazzjoni. Jew forsi Alla ma jafx bih. Alla li sawwarna f'ġufomna, Alla li determina qabel ma twelidna l-jiem kollha destinati għalina, u Alla illi imexxina minn ġurnata għall-oħra. Però mhux darba jew tnejn jagħżel li mexxina mill-forn tan-nar. Għax irid jippruvana. Ma jridx il-fidi tagħna tkun tal-lakumja biex ngħidu hekk, radba, taqsar ma ssib xejn. Iridna nkunu nies tal-azzar, nies potenti fih, nies qawwija iffortifikati fih. Alla li jifhimna u jgħadirna. U nnifsu qatt ma jimxi mawweġ magħna. N-nies jistgħu ikunu inġusti kontrina, Alla qatt mhux se jimxi mawweġ magħna. Allura fi żminijiet kritiċi, żminijiet skabrużi, dawna jistednuna biex it-talb tagħna jsir jerġa' aktar ferventi, isir aktar imħeġġeġ, insistenti u ħireġ minn qalb ingaġġata mal-Alla, qalb marbuta mal-Alla. Qalb marbuta mal-Alla. Meta Alla jpoġġik f'salib it-toroq, tajjeb qed jagħtik l-opportunità biex jew toqrob aktar lejh, jew jurik illi isma' il-fidi tiegħek hija taċċarruta. Daqsxejn pressjoni taqsama. David hawnhekk meta wara li jgħid li r-rifuġju tiegħu f'Alla jiddikjara wkoll l-innoċenza tiegħu. Jaf li f'dan il-każ għall-inqas, f'dan il-każ ma kellu ebda ħtija. Ma kien qed jagħmel xejn illeċitu kontra s-sultan tiegħu. Anzi, kien jirrispettah, kien ħobbu, tajjeb, kien Sawl illi kien qiegħed jipprova
jeqirdu sforz lejra tiegħu. Allora David jiddikjara li hu above board, innoċenti. Ossi Alla tiegħi, jekk jien għamil dan, jekk hemm l-inġustizzja f'idejja, jekk jien ippremjajt il-ħażen lil ħabibi, wieħed li kien paċi miegħu. Jekk issakkeġġajt ġifi ħarbat jew sraqt il dak li mingħajr raġuni kien l-avversarju tiegħi. Ħalli lil-għadu jikkaċċja lil ruħu jaqbada. Ġifi jekk jien għandi tort, tajjeb, ikkastigani. Ħallini li naqa' f'idejn il-għadu. Ma David hawnhekk ta' bniedem ta' demmu l-laħam li jħoss u jħoss il-weġa, tajjeb qed jappella lil Alla, mulla imma jiena innoċenti f'din ħaġa. Ħallih jaffeċ il-ħajt mal-art u jqiegħed il-glorja tiegħi mat-trapp jekk ta' bilħaq jiena għandi tort f'dil ħaġa. Wara David hawnhekk qed jurina illi anke fit-talb tagħna huwa permissibbli, huwa tajjeb illi aħna nargumentaw mal-Alla. Imma nargumentaw b'mod devot, b'mod b'timenza li nafu ma qegħdin nitkellmu. Konfidenti illi Alla huwa mħallef ġust. Illi Alla la jinxtara, la ħares l-luċuħ, imma Alla huwa mħallef ġust. Huwa tajjeb għalina illi nitolbu biex Alla juri l-ġustizzja tiegħu. Dinja nġusta hija l-ar ħaġa sta teżisti. Qegħdin ngħixu f'dinja nġusta. U allura persistentament u regolarment nitolbuh biex Alla juri il-karattru veru tiegħu, li huwa imħallef ġust, xi ħaġa li hija ripetuta kontinwa fl-Iskrittura li jrott lil kull bniedem skont emilu. Alla jrott lil kull bniedem skont emilu. U allura huwa impossibbli li Alla jibqa' ma jivvindikax, ma jagħtix raġun lil niesu stess. In-niesu li jimxu dritt, li jimxu fil-modija illi toġbu, Alla jridna iva illi ħajdu infakruh mulla jint Alla ġust. Mela aħdem il-ġustizzja fuq l-art. Ma stawx bħal kieku nirrassenjaw ruħna, inċedu li d-dinja ħażina, sejra mal-ħamla, x'nista' nagħmel jien? Wieħed tista' titlob biex Alla juri l-ġustizzja tiegħu. U iva kull darba ngħidu l-missierna tiġi saltnatek hekk qegħdin nitolbu. Qegħdin nitolbu biex Alla finalment jibgħat lil dak li huwa ħatru bħala l-imħallef tal-ħajjin u tal-mejtin l-ibnu stess biex jagħmel ġudizzju. Waħda mill-dottrini prinċipali tal-fidi tagħna hija li nemmnu li finalment fl-aħħar tad-dinja se jkun hemm ġudizzju universali. Se jkun hemm ġudizzju għal kulħadd. U jien personalment kull wieħed minna jgħid l-Apostlu Pawlu. Kull wieħed minna għad jeħtieġ jidher quddiem it-tribunal ta' Kristu biex kull wieħed minna jirċievi skont ma għamel fil-ġisem. Sew tajjeb inkella ħażin. Abram, Ġakob, Mosè, il-lista hija interminabbli. Ta' nies illi argumentaw mal-Alla, iġġieldu miegħu biex ngħidu hekk. Għandek il-Ġakob, tajjeb, illi delu l-anġlu ta' Alla, tajjeb bil-lejl, u bedew jissaraw fl-imkien, mbagħad l-anġlu qallu ħallin ħammur għax qed jiżbaħ. U Ġakob qallu, x'qallu? Min issa nitilqek qabel ma tberikni. U dak it-talb imħeġġeġ. Talb illi I mean it, dak li qed nitolbok iva mulej, naf li inti kapaċi u trid tagħtihuli. Wara dawn in-nies iġġieldu mal-Alla bit-talb. Għal Mosè ħaneqridhom il-poplu, ħaneqirdu l-poplu ludi, minħabba l-idolatrija tiegħu, minħabba d-gemgim tiegħu, minħabba l-ingratitudni tiegħu, u ħanaġġa nibda mill-ġdid bik Mosè. Mosè qallu le. Allura mbagħad x'isir minn ismek? L-Eġizzjani jisimgħu illi inti ħriġthom, in-nies ħriġthom mill-Eġittu biex teqridhom fid-deżert x'isir mill-fama tiegħek imbagħad. Argumenta mal-Alla. Argumenta mal-Alla. Abram l-istess ħaġa. Min kien hawn l-aħħar laqgħa ta' talb li kellna, semmejna kif Abram interċida mal-Alla. Jekk hemm 50 fil-belt ta' Sodoma taqrida, qallu le. Jekk insib 50 ma naqridix. 40 laqqas. 35 laqqas. 30, 20, 10 baqa' jargumenta mal-Alla.
Niżillu sa 10 għallu ma neqrdiex jekk insib 10. Ma kienx hemm 10. Ma għandna eżempju illustrazzjoni vivida ħafna illi nitkellmu Alla, Alla jweġġi nerġgħu nitkellmu Alla sakemm nieħdu nirċievu l-barka tiegħu. U allura ma nix għalfejn niddejqu nesprimu ma Alla missierna kif inħossuna, kif tħossok? Kif tħossok? Wara ġurnata xogħol, wara li ltqajt ma dak u raġajt indunajt, raġa jagħmellek il-bsaten fir-roti. Raġa tradik, raġa Alla lajja fuqek. Kif tħossok? Għajdlu l-Alla kif tħossok. Għajdlu. Iftaħ qalbek miegħu. Ebda ħabib ma jifimna daqsu. Minu dik il-persuna li meta tħossok tibki, tmur għandu jew għandha u tiftaħ qalbek miegħu. U xorta waħda forsi żżomm ċerti sentimenti jew ċerti ħsibijiet għalik innifsek. Xorta ma tgħidhomlux. Malla mhux hekk. Alla li jafna, jaf it-tħulu ħlux tagħna, tajjeb jifimna u ebda qarib mu kapaċi jenna aktar minnu. Tielet ħaġa, f'dan is-salm David ukoll jagħmel petizzjoni lis-sit biex jiġġudika bejnu u l-edewa tiegħu. Hemm din ħanejdwek il-ġlieda għaddejja, David huwa mixli u David qed jgħidlu mulej, iġġudika int. Il-kawża hija fidejk. Iseħħel l-Alla biex anke irriex pubblikament lill-akkużaturi tiegħu, dawk li qegħdin jixluh u jiddefenduh, jiddefendi lil mixli. U mosit jgħidlu, u mosit fir-rabja tiegħek. Iva, u li Alla jafu li Alla kapaċi jkun imgħaddab. Infatti, l-Bibja tgħid li Alla juri r-rabja tiegħu mis-sema fuq kull inġustizzja u deni tal-bnedmin illi jaksu l-verità fl-inġustizzja. Il-bniedem li jaf minu Alla, mix-xhieda tal-ħolqien jaf minu Alla, u għall-omnipotenti u għall-kreatur ta' kollox, u xorta waħda ma jirrikonoxxiex. U xorta waħda ma jirroddux ħajr. U allura Alla bil-fors huwa mgħaddab ma' nies li huma kontrih. U mosit fir-rabja tiegħek erfa' lek innifsek kontra l-furja tal-avversarji tiegħi u anqalek innifsek għalija. Int ħtart ġudizzju. David jemmen illi Alla u Alla ġust. U ħalli l-assembleja tan-nies id-dawrek u fuqhom irritorna fl-għoli, is-sit jiġġudika lin-nies. Jiġġudika lin-nies. Qatt tħalli jekk innifsek tkun konvint illi Alla warrab jew nesa jew ma jafx min jagħmel f'din id-dinja tagħna. Din id-dinja hija tiegħu. Hija proprjetà tiegħu. U aħna tiegħu. Sewek aħna salvat, sewek aħna mifdija u sewek maħniex. Kull kreatura, kull bniedem huwa tiegħu. U allura il-fidil għandu kollu dik il-konfidenza illi Alla li qed jiggverna u forsi iva hemm id-deni, hemm l-inġustizzja, però finalment fl-aħħar mill-aħħar Alla se jagħmel ġudizzju skont is-sewwa. Alla se jagħmel ġudizzju skont is-sewwa. U nitolbok jgħidlu ħalli d-deni tal-ħżiena jiġi fit-tmiemu iżda stabbilixxi lill-ġusti. Il-ġusti illi sikwit jispiċċaw mafġa, jispiċċaw sfruttati, ħadd ieħor ju vantaġġ minnhom. Finalment però Alla se jistabbilixxi lill-ġusti. Għax Alla l-ġust jittestja l-qlub u l-imħuħ. Jaf Alla. Jaf il-karattru, jaf il-qalb ta' kull wieħed u waħda minnha. U allura t-talba ta' David aktar aktar issir konfidenti. Aktar issir konfidenti u jaf li Alla se jiddefendi xi darba oħra, xi żmien ieħor. Alla se jiddefendi l-kawża tiegħu kontra dawk li joboduh. Għal darba oħra it-tarka tiegħi hija Alla. It-tarka tiegħi, id-difiża tiegħi hija Alla li jsalva lil dawk retti fil-qalb. Is-salmi jagħmlu
dil-enfasi sikwit. Alla jiddistingwi bejn il-ħżiena u t-tajbin, bejn il-ġusti u l-inġusti. Bħalissa qegħdin ngħixu f'dinja kol taħlita ħallata ballata, tajjeb, u kultant il-ġust taħsbu li huwa ġust bħalma kien Lot li mar jgħix ġo Sodoma, tifhem u kien kellu qalbu turmentata kuljum meta kien jara l-atti oxxeni ta' dil-belt infami. Mill-banda l-oħra, xi nies inġusti għandhom ħabta jidhru ġusti. Għax jagħmlu l-emejjel tagħhom biex jidhru l-fuħrija tan-nies. Alla però jaf id-differenza bejniethom. Alla huwa mħallef ġust u Alla għandu korla ġusta mal-ħżiena kuljum. Jekk bniedem ma jindimx ikompli għajt David, Alla se jsin ix-xapla tiegħu, l-ewwel qaws tiegħu u l-istieħ ippreparaw wkoll għalih armi mortali, armi tal-mewt ġifieri, u jagħmel il-vleġex tiegħu lasti mikwija. Għal darb'oħra għandna stampa ta' Alla l-gwerrier. Alla l-gwerrier. Kemm il-darba naħsbu li Alla huwa gwerrier? Alla hu il-gwerrier suprem kontra l-ħażen, iddikjara li jiġġieled kontrih u finalment ħejqirdu. Finalment se jqirdu. Finalment għad jasal jum li d-dinja tagħna li tkun rinnovata, tkun imġedda, fuqha jagħmlu biss il-ġusti għal dejjem ta' dejjem. Dak huwa l-pjan tagħna. Bħalissa għaddejjin bid-din it-taqliba, riżultat ta' dnub, però Alla mhuwiex passiv li dnub. Alla jiġġudika dnub. U allura il-kwistjoni kollha hija l-indiema. Jekk bnieda ma jindimx, Alla jirrekjiedi minna l-indiema. Ġesu qal jekk intom ma tindmux tintilfu bħalhom il-koll. Toqgħodux tħarsu ħadd ieħor int personalment indimt dort lejn Alla mill-idoli tiegħek biex isservi l-Alla ħaj u veru u biex kuljum tistenna lill-ibnu illi għad jirritorna fl-aħħar jum biex irott lil kull bniedem skont emilu. Dik hija l-kwistjoni kollha. Is-salmi jikkonfrontawna b'Alla l-imħallef. Alla illi jaf x'inhu għaddej fil-qalb, jaf l-azzjonijiet tagħna, jaf id-diskors tagħna u finalment se jesegwixxi ġudizzju. David huwa konvint allura illi xi darba oħra Alla se jdawrilhom il-ħażen tagħhom fuq rashom stess. Iva, dawk aħna bil-Malti ngħidu forsi daqsxejn id-djoma da. Id-djoma daqsxejn baxxa, min jobżoq qassa ma jiġi f'wiċċu. Vera jew le? Tipprova turi l-ksuħat tiegħek, tipprova turi l-arroganza tiegħek, il-kburija tiegħek minn għalik ħadd ma jistalik, tajb tobżoq qassa ma jiġi f'wiċċek. Dan huwa prinċipju bibliku. Min jiżra għall-laħam jaħsad il-korruzzjoni, jaħsad it-taħsir. U David jaf huwa konvint li Alla għad ipattilhom l-ħżiena. Ara l-ħażin iħossdu ġieħ tal-ħlas bil-ħażen u jnissel id-deni u jilqet il-falsità. Ħaffer fossa u ħawwaha u waqa' fil-fossa li jagħmelu nnifsu. Id-dnub joqtlok. Id-dnub li tagħmlu inti stess, tieħu pjaċir tagħmlu, id-dnub joqtlok. Jirritorna għandek u joqtlok. Id-deni tiegħu qatt jirritorna fuq rasu stess. U l-vjolenza tiegħu qatt tinżel fuq qaratu stess. Niltaqgħu ma' ħafna żebblieħa. Salmu wieħed niftakru vera. Imbierek huwa l-bniedem li ma jimxix fil-modija taż-żebblieħa lanqas joqgħod fejn joqgħod il-midinbin. Imma l-għaxqa tiegħu hija fil-liġi tal-mulej u fuqha jimmedita lejl u nar. Iż-żebblieħa huma kotrana. U iż-żebblieħa iwaqqgħuna ċ-ċajt u jaħsbu li għandhom festa kontinwa hawnhekk le. Il-festa tispiċċa. Tas-Sinjur li kien jiekol u jiddefertu jixxampla kuljum miet u ndifen. U f'ħades waqt li kien fit-tbatija. Allura il-sitwazzjoni tiegħu inqalbet mill-nara għall-lejl. Filli qiegħed hawnhekk jiddeferti u filli jsib ruħu fit-tbatija. F'rimors qawwi, f'soba
ta' sens taħtija tiegħu innifsu illi ma għamilx dak illi suppost għamel. Allora meta David għall-inqas f'dan is-salm jurina li huwa importanti għalina, għal paċi ta' ruħna u għal glorja t'Alla, illi meta nsibu ruħna f'dawn is-sitwazzjonijiet komuni ta' min huma gravi, ta' min huma ekku hekk. Irridu nistkennu fih. Irridu nistkennu fih għax finalment hawnhekk inkunu qegħdin nimitaw lil Sidna Ġesu. Ġesu għallimna bħala dixxipli tiegħu kif għandna nirreaġixxu, kif għandna nġibu ruħna. Meta nerħu ruħi fl-idejn twajba ta' missieri inkun qed nimita lil Sidi Ġesu b'mod ammirabbli. Għaliex Pietru jgħid fil-ewwel ittra tiegħu, kapitlu 2, vers 23. Ġesu li meta kien imgħajjar, u għak tista' tgħid meta kien mixli, meta kien elf ħaġa. Meta kien imgħajjar ma rreġax għajjar. Imma bata u ma jeddiċ, imma reħa ruħu f'idejn dak li jagħmel ġustizzja skont il-verità. Ġustizzja skont il-verità. Pawlu jgħid Alla ma nistgħux nitqu bih. Alla ma nistgħux ngħadduh biż-żmien. Alla huwa omnixjenti. Jaf is-sigriti tal-qalb. Kemm huwa sewwa, kemm huwa xira li aħna nitalmu nġibu ruħna bħalma Ġesu ma ddefendix id-drittijiet tiegħu, kien akkużat, arrestat, flagellat, għadda ġuri politiku, ġuri reliġjuż, taċċat, ma kien ġuri xejn. Kienu diġà ddeċidew x'ħajamlu bih. Finalment kien ikkundannat, imsallab ma salib. F'da kollu, l-atteġġament tiegħu kien missier f'idejk jien nerru ruħi. F'idejk jiena nikkommetti l-ispirtu tiegħi. Din hija s-sejħa ta' kull Kristjan. Għalhekk David finalment imbagħad iwiegħed li Alla se jkompli faħru għal ġudizzju rett tiegħu. Għalkemm forsi l-ġudizzju t'Alla ma jidirx bħalissa, ma jidirx kompletament, però David jikkonkludi billi jgħid se nrott ħajl is-sit skont il-ħaq tiegħu. U se nkanta tifħir lill-lisem tas-sit il-ogħla. Se nkanta tifħir, jiġri xiġrili għavolja ħallini għal żmien twil f'din il-qagħda antipatika, se nkompli nfaħħar lis-sit. Xejn inqas. L-Apostlu Pawlu jgħidilna fil-Tessalonkin kapitlu 5 vers 16 kunu dejjem farħanin jitolbu bla ma tieqfu roddu ħajr f'kollox, imqar fl-afflizzjoni għax din hija rieda t'Alla fi Kristu Ġesu għalikom. Jekk għaddi l-afflizzjoni ma nfittxuhiex bħal ma nfittxux it-tiġrib, ma nitlux fit-tiġrib aħna, illa Alla jgħidulu iddaħħalniex fit-tiġrib għax nafu kemm aħna dgħajfa. Imma meta nsibu ruħna fil-tiġrib, meta nsibu ruħna allura fil-nar, tajjeb hemmhekk iridu narfu illi dik hija okkażjoni biex aħna nikbru. Biex aħna nikbru fil-grazzja t'Alla. Biex aħna nitalmu aktar u aktar infittxuh. Pawlu wara li jagħmel att ta' karità u skonġra tfajla li kellha spiritu li jeħber, illibera minn dal-ispirtu ħażin, tajjeb spiċċa l-ħabs. Tat-tajb li jagħmel spiċċa l-ħabs. Però fil-ħabs u sieħbu Sila ma għadx jilaq il-ġrieħi tiegħu. Luqa jgħidilna illi tawhom ħafna daqqiet, tefgħu mill-ħabs u qabdu l-kalziri biex jassishom tajjeb. Dak wara li qabduh jagħmel dan, tefagħhom fil-ħabs ta' ġewwa, l-aktar wieħed sikur, u rabtilhom saqajhom fil-qjut, saqajhom għamilhom f'dik linjama li żgur ma jistgħux jaħarbu minnha, u f'nofs ta' lejl Pawlu u Sila talbu u kantaw tifħir lill-Alla. Ma kienx tifħir minn taħt l-ilsien għax il-ħabsin semawhom. Tikja il-vera xieda tajba li avolja iva sħabi jafu li hemm dak li qed jippesterjani, qiegħed jagħmel il-bsaten fir-roti. Qiegħed itellif lil gost. Qed tifhem u int tagħmilha ċara li jiena ħfirtlu u fidejn Alla. Fidej Alla.
u jien se nibqa' nfaħru. Wistin ta' Appona jgħid afdal passat għal ħnina talla. Afdal preżent għal imħabtu u l-futur għal providenza tiegħu. Amen.